gburi li int Maltija u Malti ibqa' emmen f'dan il-pajjiż, ibqa' emmen li dal-pajjiż nistgħu nagħmlu aħjar milli llum, ibqa' emmen fik innifsek, emmen li nhar is-sibt li ġej int se tieħu l-ewwel pass lejn il-bidla li trid int, il-bidla li hemm bżonn, il-bidla li tixtieq int, il-bidla tiegħek u għalik. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dialogu li sar fi triq ix-xahar fl-imsida ftit jiem biss il-bogħod minn żewġ elezzjonijiet importanti f'pajjiżna. Wiċċna mill-qudiem, qudiemkom bi proposti konkreti, bi pjan ċar ta' kif aħna naraw li nistgħu ntejbu il-qagħda tiegħek, tal-familja tiegħek, tal-eżiż tiegħek, fil-lokalità tiegħek, f'pajjiżna u fuq livell Ewropew. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser kif flimkien mal-kandidati u d-deputati nazzjonalisti se jkun qed jassigura li ma jkunx hawn iktar ħela tat-taxxi tal-poplu. Irridu nrażnu il-ħela tal-flus tal-poplu minn dawk li jaħsbu li l-flus il-poplu qegħdin hemm għalihom. Imbagħad dak il-flus nużawhom għalik. Nużawhom għalik biex inwiżnuk. Ninvestu f'dak illi jrendi. Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista jaħdem għalik sabiex dejjem toħroġ il-verità u l-poplu jieħu lura dak li hu tiegħu, bħal fil-każ ta' Jean Paul Sofia u tal-Vitis. Għalik irridu l-aħjar, ma rridux kemm namlu dak li bil-fors irridu namlu kif jaħseb ħaddieħor. U hekk ser nibqgħu nagħmlu hekk għamilna. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista jassigura pajjiż aktar ħadrani bidritt. Mhux biss aħna noħolqu spazji ġodda, imma nassiguraw illi l-ispazji tal-poplu jibqgħu l-ispazji tal-poplu u ħadd ma jinnegozjahom ma' xi sinjurun biex ikomplu jaqsmu il-flus u l-assi tal-poplu bejniethom. Indirizza wkoll il-kwistjoni tal-kwalità tal-ħajja aħjar li l-Partit Nazzjonalista ilu jaħdem dwarha kemm fuq livell lokali u anke dak Ewropew. Ġibna lejn pajjiżna ma wkoll lejn iċ-ċittadini kollha Ewropej. Direttiva b'saħħitha soċjali tal-work-life balance. Laħwa, dan ma jsirx bix-xejn, dan isir bil-ħidma, imma jsir ukoll bl-imħabba u anki bil-perseveranza tal-politika tagħna li il-persuna, il-bniedem huwa fiċ-ċentru tal-ħsieb politiku tagħna. Aħna mhux nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja, aħna naħdmu għall-kwalità tal-ħajja. Dan id-dialogu kien indirizzat ukoll mill-kandidat tal-Parlament Ewropew Mirjana Kalleja Testaferrat denotu li qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fil-potenzjal ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Malta li kapaċi tagħti l-aqwa futur għal kull ġenerazzjoni. Minħa taħal kandidat tal-Parlament Ewropew Louise Pulis qalet li għażla ta' nhar is-sibt mhix għażla bejn il-kandidati iżda għażla għal Malta aħjar għal ġid tal-poplu Malti kollu.